Il-Prim Ministru Malti kien fl-Lisbona f'summit bejn 7 pajjiżi li jinsabu fin-nofsinhar tal-Ewropa. Il-mexxejja ta' Malta, l-Portugal, Ċipru, Franza, Greċja, l-Italja u Spanja ltaqgħu taħt saqaf wieħed fil-kapitali Portugiża f'dak imsejjaħ bħala il-Mat7 Summit. Aktar milli ħolqu grupp għalihom dawn il-pajjiżi fin-nofsinhar tal-Ewropa irriflettew dwar il-futur tal-Ewropa. Kif stqar il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-mexxejja li pparteċipaw f'dan is-summit fil-Portugal qed iħarsu l quddiem għal dak li mistenni jiġi diskuss f'pajjiżna waqt is-summit li se jsir nhar il-ġimgħa li ġej. Għonet hemm aspettattiva min-naħa tal-mexxejja tal-pajjiżi Ewropej tal-Mediterran dwar x'jista' joħroġ mill-summit ta' Malta, naħseb hemm koordinazzjoni qawwija ħafna. Il-ħsieb mhuwiex li jinħoloq xi grupp illi jkun biex jħares biss il-Mediterran, ma jkun grupp illi minnu joħorġu idejat għall-Ewropa. Naħseb li dak illi għandna l-est tal-Malta l-iktar fuq l-immigrazzjoni u anke l-futur tal-Ewropa huwa xi ħaġa li jimxi pari passu mal-viżjoni li tkellimna hekk kellna diskussjoni politika franka ħafna. Il-mexxejja ta' dawn il-pajjiżi ddiskutew ukoll temi bħal l-immigrazzjoni u l-proġett Ewropew. Dwar dawn iż-żewġ temi, Joseph Muscat spjega li l-qafas tad-diskussjoni ta' nhar il-ġimgħa f'Malta huwa pass ambizzjuż il quddiem. Brexit ukoll kien kwistjoni oħra fuq l-aġenda ta' dan is-summit fil-Portugal. Hawnhekk il-Prim Ministru Malti qal li s-summit f'Malta jrid joħroġ b'diskussjoni politika serja dwar il-futur tal-Unjoni Ewropea bbażat fuq l-għaqda. Żied jappella l-idejat li jpoġġu l quddiem il-viżjoni tal-proġett Ewropew. Intant il-mexxejja tal-pajjiżi meqjusa bħala l-ewwel destinazzjoni li jilqgħu l-akbar influss ta' migranti ħarġu b'pożizzjoni komuni sabiex l-istati membri oħra joffru solidarjetà u jgħinu biex tiġi indirizzata din l-isfida. Bil-Prim Ministru Malti saħaq dwar bżonn li l-Ewropa ssib mod ġdid ta' kif tindirizza din l-isfida anki fl-immedjat. Jien tkellimt ċar ħafna jidher li hemm li jekk mhux ħajkun hemm game changer fil-mod ta' kif naħsbu bħala Ewropa, l-mod ta' kif nittakiljaw l-ixru ta' l-immigrazzjoni u għandna nafsu fuq hekk fir-rebja li ġejja ħajkun hemm ħafna nies li jaqsmu l-Mediterran u mhux ħajkun hemm soluzzjonijiet u s-soluzzjonijiet rridu nibdew inħarsu lejhom long term iva, manka short term.